Dan il-budget huwa wieħed ta' impenn favur is-settur kulturali u kreattiv u l-ħidma tal-gvernijiet lokali, hekk stqarr il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali José Herrera li spjega kif dan kien budget ta' kontinwità u li jindirizza l-isfidi preżenti minħabba l-pandemija b'mod tanġibbli. Dan hekk kif il-budget ħaseb ukoll fl-artisti u dawk kollha li jaħdmu fis-settur kulturali u kreattiv. Spjega kif fil-budget rajna żieda ta' madwar €1,000,000 fil-voti kapitali u kurrenti ta' Heritage Malta u dawn ser imorru b'mod dirett fir-restawr u titjib fl-esperjenza tal-mużewijiet f'pajjiżna. Laqgħu wkoll iż-żieda fil-fondi allokati għas-sovrantendenza għall-wirt kulturali. Fil-fatt dawn il-fondi ser jiżdiedu b'36% b'valur ta' €400,000. Dawn il-fondi ser ikunu qed joffru aktar għodda u riżorsi sabiex ikun ippreservat il-patrimonju lokali. Dan fil-waqt li l-budget tas-sena d-dieħla jinkludi fih ukoll l-investiment li hemm bżonn sabiex jitkompla x-xogħol mad-Direttorat tar-Restawr, inkluż il-ħidma mal-Fondazzjoni Cottoniera. Il-Ministru Herrera spjega wkoll kif is-sena d-dieħla ser tkun qed titkompla l-ħidma sabiex jitwettaq il-proġett tal-Arkivju Nazzjonali f'Taqali. Huwa spjega wkoll kif dan il-budget jalloka €32 miljun għal programmi u inizjattivi ta' finanzjament tal-Kunsill Malti għall-Arti u għall-organizzazzjonijiet kulturali pubbliċi tagħha. Dan ifisser żieda ta' 13% fuq din is-sena. Għal programmi ta' finanzjament tal-Kunsill Malti għall-Arti għas-sena d-dieħla ġew allokati €3.4 miljun b'allokazzjoni diretta ta' €1,000,000 fond ġdid ta' għajnuna diretta għall-kultura f'dan iż-żmien tal-pandemija. Semma wkoll €3.5 miljun allokati għal proġetti kulturali fil-Belt Valletta bħala parti mill-Aġenzija Kulturali tal-Belt Kapitali. Dan fil-waqt li ser ikunu investiti €2 miljun f'sala għal kunċerti magħmra sabiex tindirizza l-bżonnijiet attwali tas-settur. Stqarr li l-Gvern ser ikun qed jara kif l-industrija kulturali u kreattiva tirkupra u tavvanza b'saħħitha il quddiem. Li huwa importanti issa li l-Ministeru jaraf kif jutilizza dawn il-fondi. Aħna, ovvjament, ħajkonna politika li hija diretta biex il-flejes li għandna din id-darba nużawhom biex insostnu l-industrija tal-arti kreattiva. Il-Ministru Herrera stqarr ukoll kif il-budget għas-sena d-dieħla juri kemm il-gvernijiet lokali huma l-qalb dan il-gvern e kif in-nefqa fil-kunsilli lokali żdiedet b'2.5 miljun. B'hekk in-nefqa totali taqbes €52 miljun. Huwa ħabbar ukoll kif parti minn dawn il-fondi ser jintużaw għal proċess ta' diġitalizzazzjoni fil-Kunsilli u r-Reġjuni, dan bajnuna wkoll mill-Kummissjoni Ewropea.